Halloween, considera el actor que sea famoso en la filming, play cinema, sin la fuerza de la otra vida. L-okkażjoni ta' Halloween jienu met jużaru dar il-waħx. Il-filmat li ser daraw ġew filmjat jibdaw baxx ħafna fejn kameras normali ma jistgħux jiffilmjaw jekk mhux bl-għajnuna ta' dawn miżjur. F'dan il-feature ser naraw żewġ teknoloġiji, it-teknoloġija ta' Night Vision fuq is-Sony Handycam u s-sensitività tas-sensor fuq DSLR li jissejjaħ ISO. Fuq il-mirrorless digital camera ta' Sony A7S. Lana, is-sitwazzjonijiet li ser taraw huma kollha fittizji maħduma minn atturi professjonali. Nibdew bin-night vision. Din it-teknoloġija ilha magħna. Il-bniedem jara biss ċertu tip ta' dawl jissejjaħ visible light, mentri night vision jara dawl jew aħjar radjazzjoni elettromagnetika fl-arja bħal infrared u ultraviolet. Huwa għalhekk li ma narawx il-filmat bil-kuluri kollha. Is-Sony A7S ġiet infaħra, però kritikata għar-ritratti li huma ta' kwalità baxxa fl-ammont ta' megapixels. Tiġbed full HD, però ma tirrekordjax 4K direttament fil-kamera. Però min jrida din it-tip ta' teknoloġija? Din it-teknoloġija saret popolari speċjalment mal-Ghost Hunters. Aħna ser nużawha biex naqbdu xi twerżija jew xi jgħajta minn antijen u metti. Issa ngħaddu għat-teknoloġija tal-ISO li nsibu fuq DSLR. Dan jaħdem fuq kemm jiflaħ ikun sensittiv għad-dawl is-sensor tal-kamera. Aktar ma tolli ISO, aktar il-kamera ser tara dawl. L-unika problema fuq DSLRs normali hija li aktar ma tolli s-sensittività jew ISO l-istampa titlef malajr il-kwalità. Normalment nevitaw li naqbżu l-1600 ISO, però b'din is-Sony A7S diġà tlajna sa 5000 ISO u din id-darba tlifna biss frazzjoni tal-kwalità. Però bħalissa is-Sony A7S ila huwa kamera għall-low light li hawn bħalissa fis-suq. Tista' tgħid li din il-kamera tara fid-dlam. Jekk trid kamera li tara bil-lejl, però bi prezz raġonevoli, għażel handycam. Però tinsiex fuq din il-mod mhux se jkollok filmat bil-kulur. Xogħlok jew passatemp tiegħek jirrikjedi filmati bil-lejl u tixtieq filmati ta' kwalità, għażel DSLR professjonali. Sa issa is-Sony A7S għandha l-aqwa sensitività. Dar il-waħx, esperjenza ġdida għalina ta' kenġis. Jien vera għad-għod, dek ta' konfera għed tajba, s-sat għawem għax dal-waħx, għantukum pariri għedġittina.